snin wahdi u issa għajjejt Għamil dak li stajt u ma nħossni li fallejt Skużani jek jien lilek disappuntajt Nixtieqek li tkun taf li jien għamil dak li stajt Xorta mar nixlix nimxi il-qoddim Ħafna drabi pro fight sannu saqaldim kien Dini għal-ħajja tiegħi dan u jien ħajt tspiċċa għan kull bidu fih tmien Dawn kienu il-kliem li jiena kontat Qabel id-dġejt li ftit laħasijat Ħarrist waħda l-fuq u l-mulleja jgħat Kont naħseb li nuswa xejn nista kon zbaljat Għax il-mulleja u l-intri oħra u fħajt jagħmel impattu baqa miegħu ma tellaqni qatt Għax fit minn tiegħu tani sekwenza Iżda nid-darba differenti x'din id-darba tagħmel differenza Jekk inti tmut illum ma tafx jiġri minn għada skur kollox kapaċi jibda jdur fadalek aktar stejjer Ħajja kif rajt ġildila iqba soda u tertila tela wifqa iqba tila iqba iqba sejjer Meta tħares fil-mera minu dak li jettara Bniedem differenti persuna li mawx bħala mela għala tipprova temmita li l-ħattijħor meta in dak li jien tu dak li jien tindi ġor Ħafna drabi jien għad imma jien x'nista nofri Kull ma nagħmel kollox ħażin u l-konsekwenzi jien nsofri Għaskem ċelit kollox il-mulej għax minn il-ħajja konta jien U tani identità ġdida u s-sirt naf min jien Kif għamel li jista jagħmel li lek jekk inta jatruqu u jsir sirek ta' kalimiet fuq s-salib biex jien kun meħlus Għalek ċetta dan il-kliem u wieqaf kun mafus Intanni ħafna s-sofri tismax mux xitan Għalek t-bidillek ħajtek u għallik għandu pjan Il-kapiklu ma jqaf xawn li fadallek aktar stejjer U la jint wasal sawn men kapaċi tibqa sejjer Jek inti tmur